Il-kuntatt kontinwu tal-qraba mal-anzjani huwa kruċjali biex jekk ikun hemm xi sinjal ta' abbuż bħal bidliet fl-imġiba jew marki u grif jinqabad kmieni. F'webinar li sar bil-għan li qajjem l-arfin dwar l-abbuż fuq l-anzjani, diversi professjonisti minn setturi differenti qasmu l-arfin tagħhom dwar dan il-fenomenu. Il-kap tal-ħidma soċjali fih dan id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva Ilona Merċieqa spjegat kif is-suġġett tal-abbuż għall-anzjani huwa wieħed diffiċli u sensittiv immens. Ħafna drabi n-nies li iweġġaw lill-anzjani jew jagħmlu abbuż mill-anzjani tkun persuna ta' fiduċja. U allura l-anzjan l-iktar ħaġa, l-iktar element komuni li nsibu li jkun hemm element ta' mistħija. Il-għala ġrad il-ħaġa lili, biża'. Kif ħanitkellem, kif ħandur kontra l-persuna li suppost qiegħda tieħu ħsiebi. L-ispettur mis-sezzjoni tal-frodi fih dan il-korp tal-Pulizija Anna Mari Xwiereb spjegat li meta jidħol rapport l-uffiċjali jitkellmu mal-vittma biex iġibu l-informazzjoni. Qalet li meta l-vittmi jkunu anzjani iħossuhom traduti u skomdi jaqsmu d-dettalji tal-każ. Appellat biex fejn jitlu prokuri l-anzjani joqogħdu attenti li l-persuna tkun tal-fiduċja tagħhom. Ikonna drabi li jitħluna rapporti fej jgħidulna isma' jiena ċċekkjajt u rajt li qed jittieħduli flus li jien ma awtorizzajtx li jittieħduli. Ġieli jgħidulna isma' jiena ma tlabx li jingħalquli kontijiet ta' banek ta' daw il-flus fejn marruli. Irridu joqogħdu attenti ħafna fejn jidħlu meta jiġu biex jagħmlu prokura. L-istess appell huwa kruċjali wkoll fejn jitlu t-testmenti. Xin tmur lura, importanti li ssib ma' min titkellem, ma' min tiftaħ qalba. Jekk m'għandix illum il-ġurnata taqbad u ċempel l-aġenziji li hawnhekk li joffru s-sapport, pulizija, ħalli tieħu parir, ħalli tajt jekk ġiet sforzata, l-importanti li ma tagħmel xejn u qatt kontra r-rieda tagħha. Waqt il-webinar, il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia innota li din il-ġlida globali għandha ħafna ruq u l-abbuż jista' jsir online, fiżiku, finanzjarju u sesswali fost oħrajn. Qal biex ikunu marfa aħjar dwar x'għandhom jagħmlu, id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva qed jorganizza diversi korsijiet dwar l-użu aħjar tad-dinja online. Intant kull min jaf jew għaddej minn xi abbuż jista' jirrapporta fl-eqreb pasta tal-Pulizija jew iċempel lis-sezzjoni tal-frodi dirett fuq 2294 7300.